Ġnien l-Indipendenza f'Birzebbuġa issa huwa aktar aċċessibbli u sigur grazzi għal xogħol ta' riġenerazzjoni mill-Aġenzija Project Green taħt il-Ministeru għall-Ambjent. Wara konsultazzjoni wkoll mal-Kunsill dan il-ġnien issa nfetaħ bħala spazju komunitarju. Waqt żjara fuq il-post flimkien ma' rappreżentanti tal-istess Kunsill u tmexxija ta' Project Green, il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett ikopri medda ta' 1700 metru kwadru u riġenera żona li kienet ilha snin mitluqa bi problemi strutturali. Fil-fatt dan l-ispazju ta' 1700 metru kwadru għandu sinifikat u użu differenti forsi minn ħafna ġonna oħra li ġnien l-Indipendenza storikament kien dejjem dak il-post li fih isiru attivitajiet mill-lokalità u jilqa' n-nies ta' Birzebbuġa fih. U allura ridna li dak is-sens inħalluh hemmhekk. Ovvjament żidna ħafna iktar l-aspetti ambjentali, ħafna iktar siġar, ħafna iktar arbuxelli u rajna wkoll li nużaw materjali huwa sostenibbli u nħadmu wkoll reservwar li hawn taħt il-ġnien. Fost ix-xogħlijiet li saru l-proġett inkluda ħitan ġodda tħawwil ta' 8 siġriet, livellar tal-art, tamir ġdid u passaġġi aktar aċċessibbli permezz ta' rampi fit-dħul tal-ġnien. Fissem Project Green il-Perit u Chief Operations Officer Beverly Costa fil-kummenti tagħha sostniet l-importanza ta' dan il-proġett għax jilqa' fih lil kulħadd, b'mod partikolari familji biex jaqataw il-ħin ta' mistrieħ tagħhom. Ġin indipendenza li sar 25 sena ilu kellu bżonn riġenerazzjoni għaliex l-art kienet qed tinżel u ma baqax aċċessibbli għan-nies. Issa llum hawnhekk qed naraw kif introduċejna aċċessi differenti biex ikun jista' jilħaq il kulħadd, kif ukoll introduċejna speċi differenti biex intejbu l-biodiversità ta' dan l-ispazju. Fil-waqt li faħar dawn ix-xogħlijiet li saru fi ġnien l-Indipendenza għax issa residenti se jkollhom post ieħor ta' rikreazzjoni u rilassament, is-Sindku ta' Birzebbuġa Scott Camilleri kompla jgħid li dan mhux l-uniku proġett li l-Kunsill qed jaħdem ma' Project Green.